M'hemmx aptit politiku għal titjib serju fl-ippjanar. L-awtoritajiet aktar moħħhom biex jissodisfaw l-interessi tal-ftit milli dawk taċ-ċittadin u taż-żgħażagħ Maltin li qed jispiċċaw jikbru f'pajjiż fejn l-ambjent qed jintilef. Hekk jgħid rapport tal-Kummissjoni Ambjent fih dan il-Kurja tal-Arċisqof għal Jum Dinji Urbana l-2021 li jistqar li l-għażla li ma jsir xejn jew li jsir xi ħaġa tard wisq tfisser it-tmiem għall-ippjanar f'pajjiżna. Ir-rapport jgħid li fl-aħħar xhur uffiċjali tal-Gvern qalu li għandhom idejhom marbutin fejn jidħol tibdil fil-policies tal-ippjanar. Din hi għażla u mhux xi ħaġa imposta fuqhom xi liġi u hija attitudni li tagħti l-impressjoni li fejn jidħol l-ippjanar f'Malta xejn ma jinbidel u jekk u meta jinbidel tant ikun għadda żmien li jiġi dubju jekk dan l-ittardjar kienx intis biex jagħti ċans il min irid iħarbat l-ambjent naturali jagħmel dan mingħajr xkil. L-istess rapport jixtar il-policies ta' pjanar fl-urban kif ukoll dak rurali u jitkellem dwar il-Master Plan għal Paċeville fejn jgħid li dan issa jidher li twarrab bir-riżultat li l-komunità tħallit bla saħħa fil-konfront tal-iżviluppaturi. Il-Knisja rimarkat kif l-ippjanar ingħata l-ġenb anke minn xi aġenziji tal-Gvern stess u qalet li fl-aħħar snin il-Kummissjoni Ambjent kemm il-darba kritikat l-użu ta' Development Notification Order mill-Gvern biex jeżenta dipartimenti tiegħu stess minn skrutinju jew minn konsultazzjoni pubblika. Filwaqt li ta' eżempju bil-kumpless industrijali ta' 85 unit fix-Xewkija Għawdex li ddeskriva bħala mostrużità. Il-Kummissjoni Ambjent tkellmet ukoll dwar nuqqas ta' aptit politiku għal bidla serja fl-ippjanar li qed wassal għal dak li ddeskrivit bħala it-tkerrieħ ta' Għawdex biex lendi bħala eżempju ċar. Il-Knisja kritikat it-tkaxkir tas-saqajn fejn jidħol tibdil fir-Rural Policy and Design Guidance u esprimiet tħassib serju dwar il-fatt li l-awtorità tal-ippjanar mhix kapaċi twettaq min jedda studji meqjusin bħala kruċjali għal qasam tal-iżvilupp u minflok qed ikollha tħallas għas-servizzi ta' konsultazzjoni minn barra. Fil-konklużjoni l-Kummissjoni tgħid li mhux tab xejn li l-ippjanar f'pajjiżna u bla stil meta l-politiċi jibqgħu ma jirrikonoxxux li professjonisti veri fil-qasam tal-ippjanar u tinsisti li s-sistema tal-ippjanar tagħna inieqsa minn persuni mħarġin speċifikament f'dan il-qasam u li jħarsu verament l-interessi tal-komunità u mhux dawk ristretti għall-luħud.